church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qed nagħmlu t-tifkira ta' San Leonardo, il-festa liturġika tiegħu, miqjum fil-parroċċa ta' Ħalkirkop. Ejjew narfu ħtijietna u nitolbu l-maħfra tal-Alla u hekk inħejju ruħna kif jixraq għal dan is-sagrifiċċju Ewkaristiku. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bil-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, intajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoq ilna li tagħmmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej. Jekk immutu għall-mulej. Sew jekk ngħixu mela, sew jekk immutu aħna tal-mulej. Kristu għalhekk mietu l-xoxta biex ikun sid kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Imma int, għax għandek tagħmel ħaq minn ħuk. Jew lil ħuk, għaliex għandek tmaqdru. Aħna l-koll qed nidhru quddiem it-tribunal ta' Alla, għax hemm miktub daqskemm jien ħajjejt il-mulej, qudiemi qed jinżel arkub teħ kull bniedem u kull ilsiena tifaħħar lil Alla. Għalhekk kull wieħed minna qed jagħti kont tiegħu innifsu lil Alla. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Inwieġbu flimkien, nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi u d-dimmin għandi nitwerwer flimkien? Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex, li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu flimkien. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej żomm sħiħ
qawwi qalbek it-tama fil-mulej. Flimkien nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Il-pubblikani u l-midimbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu nies midimba jilqa' għandu dan u jikol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba jifraħ biha u jerfaħħa fuq spallejh. Immur id-dar isejjaħ għandu lill-ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smewiet ikun hemm aktar ferħ għal bidneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellhomx bżonn tandiema. Jew min dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom li mhijiex sejra tixel il-mużbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħ għandha lill-ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli t'Alla għal midneb wieħed li jindem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Qatt smajtu belt fantażma aħna m'għandniex minnhom hawn Malta x'aħna pajjiż żgħir. Imma f'pajjiżi kbar dina tiġri. Ikun hemm belt mimlija nies popolata tifjorixxi għaliex ikun hemm ix-xogħol f'dik il-belt. F'daqqa waħda jiġri li x-xogħol jonqos għal xi raġuni jew oħra u l-belt tibda titbattal. Għaliex jekk ma jkunx hemm xogħol fil-belt kif sa tgħix? Allura tfittex xogħol f'belt oħra. Issa f'pajjiżi kbar id-distanzi bejn belt u oħra jkunu kbar. U ma tistax toqgħod f'belt u tmur taħdem f'oħra, allura tħalli dik il-belt bid-dar ġieli titlef minnha laqqas sbieħ għax ħadd ma jkun irid jixtriha u tmur tgħix u taħdem f'belt oħra fejn tkun sibt ix-xogħol. U l-belt tiġi fantażma b'ħafna djar bit-twieq u l-bibien imbarrati, it-toroq vojta bi ftit nies, għalhekk jgħidulha fantażma. F'waħda minn dawn l-bliet fantażmi li anke l-Knisja, l-parroċċa kienet sejra lura għax ma kinux jiġbru biżżejjed biex jieħdu ħsiebha kif suppost il-Knisja. Is-saċerdot darba minnhom qallhom isma' qallhom ħajkolli ngħidilkom. ċempilli l-isqof u jridni mmur parroċċa oħra fejn hemm aktar bżonni għax hemm ħafna nies. Għamet mara anzjana kellha madwar 80 sena
imreda u tibki, għaltlu kif, issa sa tħalluna meta l-aktar li għandna bżonn, mhux qed tara li aħna tinħossuna mitlufin. Għandna ħafna anzjani f'din il-belt għax dawna mhux se jivvjaġġaw biex imorru f'belt oħra. Baqgħu xi familji illi huma fqar għax ix-xogħol li għandhom mhux qed jirrendilhom biżżejjed biex jgħixu. Għandna xi tfal, għandna xi żgħażagħ, l-iskola baqgħet tiffunzjona. Allura inti sa titlaqna fader meta tant għandna bżonn. Daqqas kien jaf x'ħajwiġibhom il-fader, kien iħobbhom, kien jaħdem ħafna magħhom u ċempel lill-isqof u qallu. U l-isqof taraj tajjeb flok qallu xi tittamel issa biż-żmien jidraw. Qallu le niġi nkellimhom. U ġej, alla volja kellu jivvjaġġa biex jiġi, u ġej. U qatt jitkellem magħhom bħalma missier jitkellem mal-familja hekk, bil-konfidenza. Qatt jismagħhom. U fl-aħħar qallhom għandkom raġun. Sa nħallih lill-fader jaħdem magħkom. Imma qallhom immintom aħdmu wkoll. Araw x'għandkom bżonn. U wejnu naqra lil xulxejn. Għax l-anzjana kienet qaltlu f'dik il-laqgħa lill-isqof tafsa tagħmlu, eċċellenza. Sa tħallu lna il-mitlufa biex itfittxu lil dawk li huma sewwa, mhux mitlufejn, b'saħħithom. Ma tantx għandhom bżonn għajnuna. Qaltu Ġesu Kristu biex hekk għamel, ħalla d-99 biex ifittex il-bitlufa kif rajna fil-Vanġelu tal-lum. Għax il-Vanġelu dik l-anzjana kienet tafu sew. Alla għandek raġun l-isqof. Alla rax sa nagħmel. Ħanajt parroċċi oħra li mhumiex belt fantażma li fihom għatem min-nies għadhom imorru l-Knisja biħġarhom. Ħalli jgħinukom. Għax din hija l-Knisja. Min dejjem hekk kienet il-Knisja mill-ewwel żminijiet, min m'għandux jgħix ma' min għandu. U qallhom la darba ħna nsara, l-insara li jistgħu anka minn knejjes oħra iridu jgħinu lill-insara li m'għandhomx. Araw xi bżonnijiet għandkom u bdew jgħidulu lill-isqof. Għandna familji illi mhux qed jorqdu bil-ġuħ imma mhux qed ilaħqu mal-ħajja. Għandna anzjani abbandunati. Organizzaw ruħkom. Għallhom l-isqof għallu għandna żgħażagħ laqqas jafu x'sa jaqbdu jagħmlu għax laqqasaw fejn tmur. U organizzaw ruħhom. L-isqof ġabilhom l-għajnuna. Sa beda jfittex nies illi jistgħu joħolqu x-xogħol, jerġgħu joħolqu x-xogħol f'dik il-belt. Ħalli l-belt tieħu r-ruħ. U bdew jorganizzaw l-ikel, isajru min jiflaħ, isajjar għall-anzjani laqqas jifilħu jsajru. Nies imorru jżuruhom fi djarhom u jaraw x'għandhom bżonn. Ġab l-għajnuna biex jgħinu lill-familji fil-bżonn, ħalli għalmenu ilaħqu mal-ħajja. Liż-żgħażagħ il-kappillan offri għallu ma x'ma naqra strument tal-mużika wara x-xogħol u toqgħodu ddoqqu daqsxejn, jien naf forsi tidraw u ssiru popolari. Għallu m'għandniex fejn, m'għandniex strumenti. Għalli l-isqof iddubbalu l-flus, xtralhom l-istrumenti, sabu min jallimhom u bdew idoqqu. Mbagħad bdew idoqqu fil-Knisja. U bdew idoqqu bħala part-time job jaqalaw xi ħaġa. Għaliex hekk l-imħabba t'Alla. L-imħabba t'Alla ma sserraħx rasa b'dak li għandha, imma tara dawk li huma mitlufin u tipprova ssalvhom. Għalhekk Kristu qala l-parabola tan-naġa l-mitlufa u ta' dik il-mara li tilfet it-trakma,
Għax il-Pubblikani u l-mitinbin kienu qed igergru. Il-Fariżej kienu qed igergru li Ġesu jagħti każ tal-Pubblikani u tal-mitinbin li għalihom kienu mitlufin. U darb'oħra Ġesu qal it-tabib ma jeħtieġuhx in-nies b'saħħithom imma l-morda. U jien għalhekk ġejt biex ngħin lill-morda, biex ngħin l-imbedin u biex ngħin il-mitlufin. U l-Knisja tagħmel l-istess. Il-kol kemm aħna għandna bżonn l-għajnuna t'Alla. Inresqu qudiemu it-talbiet. Aħna u ngħidu mulej fittexenna. Mulej fittexenna. Sabiex l-insara li huma ppersegwitati minħabba l-fidi tagħhom jarfu jaffrontaw din is-sitwazzjoni bil-qawwa u bl-umiltà. Mulej fittexejna. Sabiex f'pajjiżna ir-riżorsi li tan Alla jintużaw għal bini ta' soċjetà dejjem attenta għal dawk li huma fil-bżonn u hekk tkun ġusta ma' kulħadd. Mulej fittexejna. Sabiex il-ġenituri u l-edukaturi jarfu jgħaddu l-itfal u l-żgħażagħ is-sabiħ tal-ħajja f'armonija ma' Alla u mal-proxmu. Mulej fittexenna. Sabiex ebda dnub ma jnessina ċ-ċertezza li Alla huwa dejjem lest li jilqana lura għandu u jerfana fuq sbħallejh bħal naċ mitlufa. Mulej fittexen. Mulej intaf xi jkollna bżonn qabel maħna stess nitolbuk. Isma' it-talb li fissirnielek b'fomna u għatina dak li jiswa s-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għax int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek ridt issalvah. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha ifaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk. U aħna wkoll
mal-anġli u l-qaddisin, infaħruk ferħana u minn qalbna ngħidu: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leo, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u s-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Leonardu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif allimna Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek, il-paċi fi żmienna li nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti għedt l-apostli tiegħek
inħallilkom is-sliem nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tibatija kamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom, għaliki smat talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlissna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel Sidna Ġesu Kristu tgħammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom, għaliki smat talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru. Ġesu Kristu
wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek kull li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Sant. kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti jomma li jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lil missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina l-inti jom malik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infer. U l-ġenna l-erbeħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru. Kristu tbiddel quddiem l-apposti fuq il-muntanja Tabor. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikulli trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħaniex it-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina l-inti jom. Għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna dnubietna eħlisna minn nar tal-infer. U l-ġenna l-erbeħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru. Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikulli trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħaniex it-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina l-inti jom għalik jismat talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nonfu fejdana l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jekda fl-ard. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-siliem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qatt tal-btana. Kristu l-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzi. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imnikti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minaj l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk.
li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammik l-Arkanġlu. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Snim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-kol u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-Qaddisi. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martin, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Prega, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu u Alla int f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Mom, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.